Fl-omelija tiegħu waqt qudiesa li saret fil-Konkatedral ta' San Ġwan fl-okkażjoni tal-ftuħ tas-sena forensi, l-Isqof Awżiljarju Joe Gallia Kurmi talab lil Mulej biex iħares lil dawk kollha li jaħdmu fil-ġudikatura. L-integrità u l-onestà huma valuri sbieħ imma biss tal-qaddisin fis-sema, mhux tal-bnedmin. Il-mentalità li tgħid li dawn mhux valuri realistiċi qegħdin għal xi arwieħ qaddisa imma mhux għan-nies ta' żmienna. Din hi mentalità li twassal għal kull tip ta' illegalità u ta' tnawwir tal-pedamenti tas-soċjetà. Monsinjur Gallia Kurmi talab lil Mulej jipproteġi l-imħalfin u l-maġistrati minn mentalità fejn il-ħażin huwa ġustifikat jew skużat, fejn il-ħażin isir stil ta' ħajja u jsir istituzzjoni li tikseb normalità. Mentalità fejn l-ugwaljanza tissemma biss għal ċerti oqsma fis-soċjetà, imma trattament ugwali ma jkunx għal kulħadd. Il-Mulej jipproteġikom minn mentalità fejn l-ugwaljanza tissemma biss għal ċerti oqsma fis-soċjetà, imma trattament ugwali mhux għal kulħadd. Fejn hemm il-liġi li totta għal ċerti nies imma ma toġġ għal oħrajn. Mulej jipproteġikom minn mentalità ta' teħta qalb li jitfi il-kuraġġ li jkollok bżonn biex tieħu deċiżjonijiet ġusti ukoll jekk mhux popolari jew qed tmur kontra l-kurrent. L-Isqof Awżiljarju talab lil Mulej sabiex il-membri tal-ġudikatura u l-avukati jkunu protetti minn mentalità fejn il-liġi tot għal ċerti nies biss, iżda ma toġġ għall-oħrajn. Jien ċert li l-preżenza tagħkom hawnhekk hija espressjoni ċara tar-rida tagħkom biex taqdu ir-responsabilità kbira li għandkom b'mod rett, imparzjali, b'rispett sħiħ lill-verità u bla ma tħarsu li wiċħat. Ma naqasx li Monsinjur Gallia Kurmi jirringrazzja lill maġistrati li mħalfin u l-avukati għax-xogħol għaqli u integru li jagħmlu matul is-sena kollha. Preżenti għal din iċ-ċelebrazzjoni kien hemm il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech, l-Speaker tal-Kamra tar-Rappreżentanti Anġlu Farrugia, il-kelliem tal-Oppożizzjoni għall-Ġustizzja Carol Aquilina, il-Prim Imħallef l-Avukat Ġenerali kif ukoll membri tal-Ġudikatura.